Merħba għal-rakkonti ieħor mill-programm l-istorja tal-Mia Story. Mela darba waħda kien hemm rem xieħ li ma kienx għadu jiflaħ aktar għat-taħbit tas-saltna tiegħu u kellu tifla waħda u xtaq li jitiżżewweġ xi re, prinċep, duka, kavallier, konti, viskonti, markiż, baruni jew saħansitra imperatur sabiex is-saltna tiegħu tikber u tissaħħaħ. Ir-re laqqa lil-bintu ma' ħafna rejiet, prinċipijiet, duki, kavallieri, konti, viskonti, markezi, baronijiet u saħansitra imperaturi. Iżda ħadd minnhom ma rnexxielu jogħġob lill-prinċipessa. Għalhekk ir-re ta' ċans sena lill-prinċipessa biex tagħżel ir-raġel li se tiżżewweġ. Il-prinċipessa qablet ma' missiera u talbitu żewġ favuri. Ir-raġel li kienet se tiżżewweġ kellu ikun aħjar minnha fil-ħila tal-logħob bil-ballun. Jiġifieri għal kull logħba ballun li tirbaħi u kellu jirbaħ 3 logħbiet. Kif ukoll jekk ir-raġel joħroġ tellief fil-logħob bil-ballun kellu jispiċċa il-sir fuq ix-xwieni tas-saltna. Ta' min ikun jaf li l-prinċipessa ma kienet tagħmel xejn ħlief tilab il-ballun. U ir-re ħaseb li jaf ikun hemm raġel li jkollu ħila aqwa minn bintu fil-logħob bil-ballun. Għalhekk u qabel ma bintu u minnu fih ħareġ digrit li twaħħal f'kull kantuniera tas-saltna. Minnu fih bdew ġejjin fad kbir, rejiet, prinċipijiet, duki, kavallieri, konti, viskonti, markezi, baronijiet u imperaturi. Koll wieħed minnhom rasu mimlija li se jirnexxielu jirbaħ lill-prinċipessa fil-logħob bil-ballun. Għal 11 xahar u 29 jum fis-saltna ma sar xejn ħlief logħob bil-ballun. U l-prinċipessa ma kienet tagħmel xejn ħlief tilab bil-ballun minn filgħodu sa fil-għaxija. U dan it-taħriġ fil-logħob bil-ballun swiela għax is-sena fit-twaddib tal-ballun tal-mita sew u kull raġel li ġie biex jisfida fil-logħob bil-ballun safa tellief u l-sir fuq ix-xwieni tar-re. Fit-29 jum ta' 12 xahar ħadd daqshekk qalbini u ardit ma tfaċċa biex jisfida lill-prinċipessa. U għall-ewwel darba dik is-sena il-prinċipessa setet tistrieħ. Iżda fil-għaxija tad-29 jum ta' 12 xahar tfaċċa żagħżugħ biex jisfida lill-prinċipessa fil-logħob bil-ballun. Ta' min ikun jaf li dan iż-żagħżugħ kien li żar fost 3 aħwa. Dawn kienu jgħixu ġo qar u kull ma kellhom għalqa żgħira qalb il-barrieri u l-bogħod mill-għar. F'din l-għalqa kien jirnexxielhom biss ikabbru l-patata. U tant kienu foqra li la karru, la karretta, la karrettu u lanqas kannestru ma kellhom biex iġorru l-patata mill-għalqa għal ġolar u lanqas xkejjer ma kellhom u lanqas ma setgħu iġorru l-patata fil-bwiet tal-ġakketta u l-qalziet tagħhom għax dawn kienu imżartin. Għalhekk it-tlet aħwa kellhom jużaw il-par idejn tagħhom biex iġorru 4 patatiet mill-għalqa għal ġolar u tistgħu taħsbu kemm kienu jgħejjew jimxu. Mela darba waqt li kien rieqet
Iż-żagħżugħ iż-żgħir deritlu nimfa din qaltlu kif u uħutu setew waslu il-patata mill-għalqa għal-ġolar malajr u binqas batija. Huma kellhom iwaddbu il-patata minit għall-oħra. Wieħed kellu joqgħod fl-għalqa, l-ieħor kellu joqgħod f'nofs ta' triq fil-waqt li l-ieħor kellu joqgħod ġolar. U b'hekk dak li kien fl-għalqa kellu jwaddab il-patata lil dak li kien f'nofs ta' triq u dan imbagħad kien iwaddab il-patata lil ħuh ieħor li kien ġolar. U b'hekk kien jirnexxielhom iwasslu ħafna patata mill-għalqa għal ġolar f'ħakkatajn u binqas batija u mingħajr mixi. Meta stembaħ iż-żagħżugħ qasam din l-idea ma' ħutu. Dawn għaddew biblaħ imma meta ppruvaw din l-idea raw li kien jaqblilhom. Għalhekk iż-żgħażagħ kienu iwasslu il-patata mill-għalqa għal ġolar binqas batija u malajr. Waddab illum u waddab l-għada, it-tlet aħwa saħħew il-ħila tagħhom fit-twaddib. Meta t-tlet aħwa semew bid-digriet tar-re ħasbu x'differenza tagħmel bejn twaddab il-patata u twaddab il-ballun? Għalhekk it-tlet aħwa tħajru biex imorru jisfidaw lill-prinċipessa. L-ewwel mar il-kbir. Meta dan ma reġax lura mar warah il-fustani u meta dan lanqas ma ġie lura mar iż-żgħir. Dan ħeġġeġ qalbu biex jirbaħ lill-prinċipessa u jġib lura lill-ħutu is-subien. Għat li kien miexi fil-qalba ta' maġġar, iż-żagħżugħ qabdu naż kbir tant li ħass il-bżonn li jimteb taħt ħarruba. Fil-ħolm tiegħu reġgħet dejritlu n-nimfa qaltlu li jagħmel sew jieqaf jistrieħ taħt il-ħarruba mhux kif għamlu iż-żewġ ħutu l-oħra beqgħu sejrin lejn il-palazz u ma waqfux. Talli waqaf jitagħtu 3 rigali dvalja li kull darba li jifrixa kienet tagħtih ikel u xorb li jrid, borza mimlija flus kemm irid, kif ukoll organet li kull darba li jdoqqu ineħħi kull dwejjaq li kellu. Ħeġġitlu qalbu biex jisfida lill-prinċipessa fil-logħob bil-ballun u f'każ li joħroġ tellief kellu juża t-3 rigali biex hekk ikollu ħabs inqas qiebes. Meta stembaħ iż-żagħżugħ ra t-3 rigali ħdeh u firex id-dvalja u kielu xorob sakemm xeba. X'infetaħ il-borża ra li kienet mimlija muniti u aktar ma joħroġ muniti minn ġo fija aktar jiżdiedu fil-borża stess. U meta daq l-organett kull xitla, siġra u annimal li kien hemm fil-maġġar beda jisfen. U ġabar it-3 rigali u ġarrom miegħu lejn il-palazz. Fis-7:15 wasal fil-pjazza tal-palazz u fis-7 bdiet l-ewwel logħba ballun kontra il-prinċipessa. Fil-ġnien tal-palazz ma kien jinstema l-ebda ħoss li f'dak tal-ballun għaddej fl-arja mingħand il-prinċipessa għalant iż-żagħżugħ, mingħand iż-żagħżugħ għalant il-prinċipessa. L-ewwel logħba rebħiet tal-prinċipessa, iżda t-tieni logħba rebaħa iż-żagħżugħ, l-istess it-tielet, ir-raba', il-ħames, is-sitt u s-seba' logħba rebaħhom kollha hu. F'daqqa waħda instemet tajjeb il-prinċipessa hi kienet rebħet
it-tieni logħba tagħha. Wara xi ħin instama' jgħajjat iż-żagħżugħ u rebaħ it-tmien logħba tiegħu. Waslet il-logħba deċiżiva tgħid min kien se jirbaħ, il-prinċipessa u b'hekk iż-żagħżugħ kien jispiċċa jsir fuq ix-xwieni tar-re, jew inkella jirbaħ iż-żagħżugħ u b'hekk il-prinċipessa kellha tiżżewġu. X'taħsbu? Fi-skiet tal-ġolġnien kien jinstema' biss il-balluna għaddej minn naħa għal l-oħra, minn naħa għal l-oħra. F'daqqa waħda nstemet għajta. Kienet għajta minn fom mara. Rebħet il-prinċipessa u fid-9 ta' 29 jum ta' 12 xahar iż-żagħżugħ safa l-sir tal-prinċipessa. Minnu fih ġew is-soldati u ħaduh fil-ħabs fejn intaqa' ma' rejiet, prinċipijiet, duki, kavallieri, konti, viskonti, markezi, baruni u imperaturi kif ukoll ma' żewġ ħutu ġol-ħabs. Kif iż-żagħżugħ daħal il-ħabs, firex id-dvalja u beda jiekol u jixrob għax wara dak il-logħob kollu tgħid kemm kellu ġuħ tant li kien qiegħed jara l-kwikeb u qasam li kellu x-xort kollu ma' sħabu il-ħabsin u fil-ħabs spiċċa kien hemm festin. Il-prinċipessa semet il-briju fil-ħabs u niżlet tara x'inhu jiġri. Ta' min hi dik id-dvalja? Staqsiet il-prinċipessa. Tiegħi, prinċipessa, wieġeb iż-żagħżugħ, għatini dik id-dvalja issa. Iż-żagħżugħ qalilha nagħtilek jekk twedni li tiżżewwiġni. U l-prinċipessa qaltlu iva. Il-prinċep ta' id-dvalja. Il-prinċipessa ħatfitha u qaltlu niżżewweġ lilek tellif. Kun għarf li kull ħaġa li għandek saret tiegħi. Soldati, żidu l-assa u telqet lem. Wara ftit minuti iż-żagħżugħ ftakar fil-borża muniti u ħariġa u resaq bija lejn il-bib tal-ħabs. Beda jferrex il-muniti minn bejn il-ħadid tal-bib tal-ħabs. Is-soldati ma setewx jemmnu lil-għajnejhom għax kull darba li l-borża titbattal terġa' tintela bil-muniti. Iż-żagħżugħ qalilhom li l-muniti u l-borża kienet se tkun tagħhom jekk huma iħallu l-bib tal-ħabs imbexxaq sabiex u l-ħabsin kollha joħorġu nkiss. Is-soldati qablu ħallewlhom il-bib imbexxaq u telqu jġibu l-ixkejjer u l-karrettun biex jagħbbu il-muniti. U il-ħabsin bdew jippreparaw irwieħhom biex joħorġu mill-ħabs meta bum! Il-prinċipessa sabtet u sakret il-bib tal-ħabs. Ta' min dik il-borża muniti? Iż-żagħżugħ qalilha tiegħi għażiża prinċipessa. Għatijili issa id-dumx. Ftakar li kull ħaġa li għandek int saret tiegħi. Iż-żagħżugħ qalilha nagħtilek jekk twedni li tiżżewwiġni. Niżżewġek ta' minħabba dik il-borża tfawwar muniti. U iż-żagħżugħ ta' il-borża lill-prinċipessa ħatfitha u qaltlu niżżewweġ lilek minħabba din il-borża muniti. Int qatt ma tafx kemm għandna flus aħna. Soldati, żidu l-assa u telqet lem. Fil-ħabs waqgħu dwejjaq kbar. U żagħżugħ ftakar fl-organett u ħarġu u beda jdoqqu kif kienet qaltlu n-ninfa.
u hekk kif beda jdoqqu il-ħabsin bdew jisfnu mingħajr ma ridu. U mhux biss il-ħabsin, anke il-bibien u t-twieqi tal-ħabs bdew jisfnu, anki s-soldati, u hekk kif il-mużika waslet fid-djar ta' madwar il-palazz, in-nies ħarġu jisfnu fit-triq. Saħansitra ħarġu l-annimali mill-irtietet. Ir-re ukoll ħareġ jisfen u anki il-prinċipessa għalkemm iri ma rdietx tisfen. Ta' minu dak l-organett? Qalet il-prinċipessa. Tiegħi, prinċipessa. Ikun tiegħek jekk twedni li tiżżewwiġni. Le, insija li niżżewġek. Aħsibha ftit, prinċipessa. Le, nerġa' ngħidlek. Men inti dejjem tgħid le, għażiża prinċipessa. Iva, jiena dejjem ngħid le, qalet il-prinċipessa. Iż-żagħżugħ qalilha, ara, irnexxieli nġalek tgħid iva. Il-prinċipessa qalet, tix nagħmlu mħatra, għad fadal minuta waħda biss għat-tokki ta' nofs il-lejl. Jekk int ma jirnexxielek xiġġalni ngħid iva qabel it-tokki ta' nofs il-lejl, mela jiena insir martek. Taqbel mal-imħatra? Iż-żagħżugħ qabel u bdew l-imħatra. Mela, prinċipessa, jimporta niġi noqgħod bil-qiegħda ħdejk? Le. Mela, prinċipessa, jimporta tagħtini lura id-dvalja u l-borża mimlija flus? Le, għażi żagħżugħ. Prinċipessa, inti tmur lura minn kelmtek? Le. U daqqew it-tokki ta' nofs il-lejl mat-tielet le tal-prinċipessa. Prinċipessa ma kienet qalet l-ebda iva, minn għalhekk hi kellha tkun mart iż-żagħżugħ. Iż-żagħżugħ raġa' beda jdoq l-organett u beda jisfen. Il-prinċipessa bdiet tisfen ukoll, darba bil-qalb, għax fil-fond ta' qalbha lil dan iż-żagħżugħ kienet tħobbu tal-li moħħu kien jilħaqlu. Mela l-prinċep u l-prinċipessa nispiċċaw iż-żewġu l-sira fost ħut. Iż-żagħżugħ inħelsu u s-sultan fl-aħħar seta' jistrieħ. U dik kienet il-ħrafa it-tliet le tal-prinċipessa.